Matul is-sena li għaddiet 48 għaqda volontarja benefikaw minn skema ta' 800,000 euro. Dan tħabbar waqt l-inaugurazzjoni ta' post ġdid għal Radio Leonardo 105.2 FM u faċilità ta' podcast komunitarju f'Ħalkirkop. Wara kważi 20 sena ta' xandir mir-radju komunitarju, dan l-istazzjon issa mexa għal post ieħor fir-Raħal grazzi għal ħidma volontarja tal-Għaqda Mużikali San Leonardo Ħalkirkop u għajnuna finanzjarja ta' 20,000 euro mill-iskema l-proġetti għall-organizzazzjonijiet volontarji magħrufa bħala VOPS. Il-President tal-Għaqda Mużikali San Leonardo, Louis Zammit, spjega li r-relokazzjoni tal-istazzjon kienet tfisser ukoll li rid isir kollox mill-ġdid f'dak li rrigwardja infrastruttura biex issa l-istazzjon jista' jkompli għaddej b'ħidmietu b'aktar faċilitajiet innovattivi u b'aktar kumdità. F'moħħna għandna lil quddiem dan l-istazzjon tar-radju li kien stazzjon tar-radju fi żmien ilu issa ħajdur ukoll għal affarijiet ta' podcast. Illum nafu l-podcast kemm huma familjari speċjalment maż-żgħażagħ u qed nagħmlu tarġa oħra biex nattaraw iktar żgħażagħ hawn ġew. Fl-inaugurazzjoni il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia iddeskrivit il-proġett bħala prova oħra ta' kemm l-qdiet volontarji huma strumentali fil-ħajja komunitarja ta' kuljum u kif jolqtu kull qasam tal-ħajja. Qalet li radju komunitarju apparti twassil ta' materjal informattiv dwar ħidmet l-Għaqda Mużikali San Leonardo iservi wkoll ta' wens u kumpanija għal persuni li ċ-ċirkostanzi tal-ħajja ma jippermettulhomx jingħaqdu b'mod spiss u regolari mal-bqija tal-komunità.